Mill-2023 il-hawn, pajjiżna bat lura 3025 immigrant illegali li ma kinux jikkwalifikaw għall-ażil, skont ċifri pubblikati mill-Eurostat. Minn dawn jirriżulta li fl-aħħar snin kien hemm żieda fir-ritorn ta' persuni minn pajjiżi terzi li ġew ripatrijati lejn pajjiżhom wara li nstabu bla permessi biex ikunu hawnhekk. Filwaqt li l-waslit ta' immigranti illegali naqsu b'mod drastiku bi 93% fl-aħħar 5 snin, grazzi għal negozjati anke ma' pajjiżi tal-oriġini, l-ammont ta' dawk li tkeċċew minn pajjiżna żdied. Fl-istess ħin, Malta qed tkompli tinsisti li l-piż dwar l-immigrazzjoni irregolari jrid jinqasam b'mod ugwali fost il-pajjiżi kollha u laqgħet b'sodisfazzjoni returns policy l-ġdida li se tiġi adottata mill-Unjoni Ewropea f'dan ir-rigward. Dwar iċ-ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika Ewropew, ħadna reazzjoni tal-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield li saħaq dwar il-bżonn tal-bilanċ bejn id-drittijiet tal-bniedem u s-saltna ta' dritt. Fejn tidħol il-qasam ta' l-immigrazzjoni pajjiżna għandu il-liġijiet tiegħu imma wkoll għandna liġijiet Ewropej u anke obbligi internazzjonali. Aħna dejjem naħdmu fir-rispett ta' drittijiet tal-persuni għaliex irridu nsibu il-bilanċ bejn ir-responsabbiltà, id-drittijiet umani u anke is-saltna ta' dritt.